Mill-aneddoti ħelwin li issa ilna nisimgħu dwar ir-Reġina Elisabetta II tissawwar xbigħat ta' personaġġ ta' prinċipju, monarka impenjata biex twettaq id-doveri illi ġib magħha l-pożizzjoni għolja ħafna li kienet tokkupa. Fl-istess ħin toħroġ l-immaġini ta' mara eleganti u dinjituża li diffiċli ma jkollokx rispett leha. Minfhom dawk li kienu jafuha jew kellhom l-opportunità li jiltaqgħu magħha ftit aktar mill-qrib, smajna wkoll stejjer li jiffukaw aktar dwar il-lat uman tagħha, dwar l-umiltà u l-qalb tajba tagħha, dwar is-sens ta' umorizmu li kellha u dwar il-qawwa li kellha id-tbissima tipika tagħha. Fil-Kummissjoni Għolja tar-Renju Unit f'Malta li tinsab taxbiex waqt li ma qataw xejn in-nies deħlin biex jiffirmaw il-ktieb tal-kondoljanzi li nfetaħ fl-okkażjoni tal-mewt tar-Reġina, iltqajna mal-Kummissarju Għoli Cathy Ward. Hija rrakkuntatilna qatt ta' episodji ta' meta ltaqat mar-Reġina, okkażjonijiet li wasluha biex tiddeskriviha b'konvinzjoni bħala persuna straordinarja. Qaltilna dwar meta kienet uffiċjal tal-ambaxxata ta' pajjiżha fi Franza waqt żjara statali li għamlet ir-Reġina f'Pariġi fl-2004 ma tteħdilhomx ritratt meta ħadula b'idejha. Tant xtaqet li kollha wieħed tal-okkażjoni mar-Reġina illi wara li tkellmet ma' xi ħadd mill-uffiċjali tal-palazz għamlet wiċċa u talbitha sitgħetx terġa' toħdilha b'idejha għar-ritratt. And she was very kind about it and graciously smiled again and received us again. Dwar l-istess okkażjoni tiftakar ukoll eżempju ċar tal-umanità tar-Reġina. Cathy Ward kienet involuta fit-tfassil tal-programm uffiċjali ta' żjara u kienet saret proposta biex jiġi organizzata avveniment formali kbir. Iżda meta konsultaw mar-Reġina din esprimiet ix-xewqa li ssir xi ħaġa li tlaqqaħħa aktar mar-realtajiet tan-nies. Eventwalment l-għażla waqgħet fuq ċentru tal-immigranti u ta' nies li huma nieqsa minn kollox. It was a sort of modest local centre for the poorest in society, and Her Majesty Queen Elizabeth's choice was to visit that centre rather than go to a much more formal event. Meta seħħet iż-żjara statali li kienet qed tirreferi għaliha l-Kummissarju Għoli Britannika għal Malta, ir-relazzjonijiet bejn ir-Renju Unit u Franza kienu għaddejjin minn perjodu ta' tensjoni. Hija rrakkuntat kif mill-Ambaxxata Britannika f'Pariġi kienu ħejjew abbozz ta' diskors li kellha tagħmel ir-Reġina waqt iċ-ċena statali. Iżda waqt iċ-ċena statali fil-Palazz tal-Elysée, Cathy Ward li dak id-diskors kienet tafu bl-amment indunat li kien inbidel sostanzjalment. Staqsiet lis-Segretarju Privat Ewlieni tar-Reġina dwar dan u weġiba li t-tibdiliet kienet għamlithom ir-Reġina nnifisha. Cathy Ward ikkummentat li dan jixet l-interess mill-qrib illi kienet tieħu fir-relazzjonijiet politiċi ta' pajjiżha ma' pajjiżi oħrajn u kif kienet taftuża l-kliem breqqa u baqal biex tħalli effett pożittiv fuq dawn ir-relazzjonijiet. And we did polling as the embassy before and after about perceptions of the United Kingdom. And after Her Majesty's visit, the sort of vision and the sort of approval ratings, if you like, for the United Kingdom in France just bounced up thanks to her visit. Il-Kummissarju Għoli tar-Renju Unit għal Malta qasmet magħna wkoll rakkonti li nisseld bis-sima dwar meta kienet se tinħatar ambaxxatur ta' pajjiżha l-Ekwador u marret għand ir-Reġina biex tirċievi minn għandha littri tal-kredenzjali. And she talked to me about the Galapagos Islands and she said, you know, do tell me about the Galapagos Islands. I think all members of my family have visited except me. Qabel ħallejni għall-Kummissarju Għoli Cathy Ward ma naqsitx milli tesprimi l-pjaċir tagħha meta tisma' tant rakkonti sbieħ dwar esperjenzi ma' Elisabetta II mingħand il-Maltin. And there are many, many beautiful stories from Maltese citizens who recall her time here when she lived in Malta, and I'm constantly hearing stories of her time here. Intant il-Kummissarju Għoli ta' Malta r-Renju Unit Manuel Mallija ukoll qasammana l-impressjonijiet li għandu tar-Reġina Elisabetta II meta kellima biex jippreżentala virtwalment littri tal-kredenzjali f'April illi għadda. Hija persuna li meta tkun qed tkellimha jisek qed tkellem persuna li qed tiġbdek xejn mhu diffiċli għalkemm ikollok dik it-tensjoni li qed tiltaqa' ma' persuna daqshekk importanti, però hi tagħmlek qed easy. Fil-każ tiegħi kien ħafna iżjed faċli, hija tħobb ħafna lil Malta, tkellimna dwar Malta, kelmitni dwar iż-żmien sabiħ li għaddiet Malta meta ir-raġel tagħha kien fil-fatt hawnhekk fin-Navy. Semmitli wkoll il-post fejn kienet toqgħod gwardamanġa. Tkellimna propju fuq dal-post, kienet ħafna rikonoxxenti li l-Gvern Malti xtara dan il-post li biħsibna wkoll nġibuh back to its glory.